Fi Sħana qawwija bdiet id-9 edizzjoni tal-maratona ta' 53 sija volleyball, sagrifiċċju biex jinġabru flus bris id-dar tal-Providenza fis-Siġġiewi. Dwar l-isfidi ta' din il-maratona tkellimna ma' uħud mill-plejers. Nibqa' nagħmilha ovvjament nemmen ħafna flan għalfejn għamluha. Żgħażagħ, mużika u l-volleyball li nħobb ħafna. Minn meta sirna nagħmlu hawnhekk iktar tagħmel sens għalija sirna nafu r-residenti ta' hawnhekk stess. Nixtieq ngħidilkom biex tiġu tgħinuna ħafna aħna kif tafu heat wave, ir-riħ. Kull aħna ġew hawnhekk nagħtu ħilitna biex nagħmlu din il-maratona ħalli jinġabru ħafna flus, ħalli ngħinu n-nies li għandhom bżonn. Basically nħeġġu n-nies biex jagħtu l-kontribuzzjoni tagħhom u jagħtu d-donazzjonijiet ħalli jgħinuna. Apparti minn hekk ħankunu qed ngħinu ħafna residenti li dejjem għandhom bżonn kuljum maratona hija qasira, hija 53 hours biss, però l-għajnuna li hemm bżonn lil dawn in-nies hija sena sħiħa, ġifieri billi aħna nagħmlu sagrifiċċju ħankunu qed nilagħbu fix-xemx din il-ġimgħa nsertat heat wave. Smajna li bej jisibtu rħadd il-riħħa jitla forza 6-7, ġifieri aħna ħankunu qed imbagħtu għal dawn is-sija ftit osra għal benefiċċju li jista' jservi għal snin twal. Tkellimna wkoll ma' Fader Martin Mikallef, id-direttur tad-dar tal-Providenza. Sfida ta' 53 sija tal-lob kontinu ta' volleyball, ovvjament fis-sirda tal-lejl u anke fil-qilla tax-xemx. Walek nħeġġeġ il-poplu Malti Wawċi biex jagħtihom l-appoġġ tiegħu u l-appoġġ li jixtiequ huwa li jagħtu d-donazzjonijiet bl-Dar tal-Providenza għax wara kollox din l-isfida qed jagħmluha biex jinġabru l-fondi li tant għandha bżonn id-dar. Il-maratona nfetħet mill-aġent President ta' Malta Dolores Cristina li tkellmet dwar il-ħidma indispensabbli li twettaq din id-dar. Dar tal-Providenza tatna servizz tul snin ħafna, però nafu li l-ispejjeż huma kbar ukoll. Jiena nirringrazzjahom għal dak kollu li taw lill-poplu Malti Wawċi, imma nitlob allura propju lill-poplu Malti Wawċi li jkun ġenerus. Biex din il-maratona tkun suċċess jipparteċipaw 300 volontier flimkien ma' 40 plejer. L-ispejjeż tad-dar tal-Providenza huma kbar tant li teħtieġ 4 miljun euro fis-sena biex tibqa' għaddejja twettaq il-proġetti. Bħalissa fid-dar tal-Providenza hemm mal-110 resident. Tul it-53 sija ta' maratona fis-Siġġiewi se jkun hemm diversi attivitajiet għall-familja kollha. Dan fl-istess waqt li wieħed jagħti l-appoġġ il-plejers li se jkunu qed jilagħbu mal-ġurnata u mal-lejl fi Sħana u f'kundizzjonijiet diffiċli.